Malta hija fost il-pajjiżi li għamlet l-ikbar qabdiet ta' droga, kokaina u kannabis. Dan joħroġ mir-rapport Ewropew dwar is-suq ta' droga maħruġ mill-Europol u ċ-Ċentru Ewropew għall-Monitoraġġ għad-droga. Ir-rapport li joħroġ kull 3 snin jagħti stampa ċara dwar is-suq ta' droga illeċita madwar l-Ewropa. Ir-rapport juri li matul l-2017 Malta flimkien ma' 6 pajjiżi oħra Ewropej għamlu total ta' 1483 qabda ta' droga kannabis. Din kienet tammonta għal 50 tonnellata li nstabu maħżuna fi 18,000 pakkett. Ir-rapport Ewropew juri kif ir-reżena tal-kannabis tiddaħħal fl-Ewropa mill-Marokk, l-Afganistan, l-Albanija u l-Libanu. Ir-rapport jinnota kif it-traffikanti jippruvaw jgħaddu droga minn portijiet żgħar bħal ta' Malta. Fil-fatt 11 tunnellata ta' reżina tal-kannabis kienu ġejjin mill-Libanu u nqabdu fil-Port Ħieles is-sena li għaddiet. Dan huwa qbit importanti kif ir-rapport juri li r-reżena tal-kannabis mill-Libanu qed tkompli tilħaq is-suq Ewropew. Dwar il-qbit tal-kokaina Malta wkoll issemmit flimkien mal-Lussemburgu bħala pajjiż li kellha fost l-ikbar qabdiet meta tieħu kont id-daqs żgħar tal-pajjiż. Ir-rapport kompla jispjega li mis-sena għall-2005 sas-sena 2017 kien hemm żieda sostanzjali fil-kwantità ta' droga kokaina li ntbatet mill-Amerika t'isfel lejn il-portijiet żgħar fl-Ewropa fosthom Malta u Viżgnan fl-Olanda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.